Il-proposta tal-Federazzjoni Kaċċaturi Nassaba u Konservazzjonisti li jkun hemm moratorju fuq il-kaċċa l-gamiema, jiġifieri waqfa temporanja, se tiġi diskussa fil-Kabinett fil-jiem li ġejjin. Proposta li sabet ukoll l-appoġġ tal-Għaqda Kaċċaturi San Ubertu. Is-Segretarju Parlamentari Rodrigue Galdes spjega kif f'dan il-każ id-diskussjoni tmur lil minn dak normalment diskuss f'livell politiku. Ċertament din is-sitwazzjoni hija xi ftit differenti għaliex il-proposta qed tasal minn Għaqda tal-Kaċċaturi u mill-stakeholder prinċipali dwar l-istaġun ukoll tar-rebbija. Qed nitkellmu fuq l-ispeċi tal-gamim mhux qed nitkellmu fuq l-ispeċi tas-sumien u l-proposta tal-FKNK l-bieraħ tidher li kienet ċara. Allura issa l-Gvern janalizza u jiddiskuti biex imbagħad jasal għal deċiżjoni. Din il-proposta saret fid-dawl ta' tħassib li jeżisti dwar il-gamiema u li din tkun meqjusa bħala speċi vulnerabbli. F'dawn iċ-ċirkostanzi ntqal li l-Federazzjoni se tagħmel dak kollu possibbli mentitajiet u xjentisti barranin biex joħroġ biċ-ċar li l-kaċċa tal-gamim f'Malta hija waħda sostenibbli. B'reazzjoni għal dan, il-BirdLife qalet li l-istat tal-gamiema ilu magħruf u li l-Gvern ma missuqat fetaħ l-istaġun tal-kaċċa fir-rebbija.